In-numru ta' konvenji fuq proprjetà immobbli f'Marzu żdiedu b'16% meta mqabbel max-xahar ta' qabel f'waqt li l-valur tagħhom jaqbes l-410 miljun euro. Jindikaw dan ċifri brabta mas-settur tal-proprjetà kif ġie innutat ukoll li l-valur ta' dawn il-konvenji ukoll żdied b'7%. B'hekk dawn iċ-ċifri konfermaw li Marzu ta' din is-sena kien l-aqwa wieħed tas-suq tal-proprjetà u n-numru ta' konvenji iffirmati għajra l dak tal-2021 meta il-miżuri ta' irkupru brabta mal-pandemija kienu qed jitneħħu gradwalment. Fi-stqarrija l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Iżviluppaturi innutat kif dawn iċ-ċifri jiġu wara aktar xhur li kisru rekords u jagħtu prova l-interpretazzjoni mogħtija minn xi kwarti xi xhur ilu, jiġifieri li s-settur tal-proprjetà immobbli kienet jiffaċċja kriżi. Kienet sempliċement riżultat ta' analiżi superfiċjali mimlija żbalji bażiċi ta' interpretazzjoni tad-data. L-istqarrija iffirmata mill-President tal-Assoċjazzjoni Michael Stivala tajt ukoll li dawn iċ-ċifri jikkonfermaw li l-proprjetà immobbli hija l-investiment tal-għażla tal-biċċa kbira tal-familji Maltin. Tajt ukoll li żieda attwali fin-numru ta' konvenji turi li dan huwa l-aktar mezz aċċessibbli għall-investiment bħal dan li storikament ikompli jiżdied fil-valur.